Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal programm ieħor Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ngħidu flimkien din it-talba is-semmija preferita ta' Santa Teresa di kienet. O Alla tiegħi, irrid inqiegħed it-tama tiegħi fik biss. La darba inti tista' kollox ħajoġbok nisself ruħi din il-virtu li nixtieq. U sabiex nikseb din il-grazzja mill-ħniena bla istijak irrid intenni ta' sikwiet u Ġesu ta' qalb ħelwa u umli għamel lil qalbi bħal dik tiegħek. Eżis semmija wara li l-aħħar programm li għamilna tiftakru għaddattajnieh għall-okkażjoni tal-miliet fejn rajna l-qaddisa tagħna tirrakkuntanna l-konverżjoni tagħha li saret propju lejliet il-miliet tal-1886. Semmitinna l-għaxqa tal-ftit żmien li għaddiet fil-Karmelu. Żmien mimli mħabba kienet kontinwament din eżis semmija tara lil Kristu fl-oħrajn u tagħmel minn kollox biex tferraħhom. Mbagħad smajna wkoll wieħed mid-diversi drammi li din il-qaddisa kienet tikteb f'ċerti okkażjonijiet. Inkomplu b'attenzjoni nisimgħu x'se tallimna din il-qaddisa. Qegħdin fil-15 ta' Settembru u Pauline tgħid qedtilha meta tkun fis-sema id-batijiet kbar tiegħek tal-lum qatt jidhrulek żgħar ħafna. Qaltli, xorta waħda fuq l-art ukoll oħd diġà nsib li huma żgħar ħafna għax kienet qed issofrihom għal Ġesu, allura ma kienet tagħmel xejn bi kbir eżis semmija dil-qaddisa. U Pauline tkompli tgħidilna fil-għaxija fil-ħin tar-rikreazzjoni qaltli oħd. Lil Sor Marta li staqsit kif jien, oħti Ċelin għadha kif qaltilha hija għajjina bosta u jien ħsibt bejni u bejn ruħi dan huwa tassew minnu. Jiena bosta, iva, isti dak il-vjaġġatur għajjien u maħqur li jaqa' hekk kif jasal fl-aħħar tal-vjaġġ tiegħu. Iva, imma huwa f'dirajn Alla Elena għajjien qed tgħid, araw eżis semmija, dejjem tħoss dik il-preżenza qawwija ta' Alla ma' ġenba. U komplet Terezi tgħid. Il-Madre Superjura qalt li oħt li ma fadalli xejn nagħmel biex inħejji ruħi għal-mewt għax kont diġà imħejjija bil-qudiem. Qegħdin fis-16 ta' Wissu eżis semmija u Pauline tgħidilna għal xi mistoqsijiet li kont għamiltilha qalet lili waħdi. Dak li jiġbed fuq dad-dawl u l-għajnuniet ta' Alla biex immexxu u nfarġu l-erwieħ mhux li noqogħdu ngħidu it-talb tagħna nfusna ħalli nkunu nfarġa aħna. Barra minn hekk, dan mhux faraġ veru, għax dan aktar iħawwadna milli jikkalmana. U dil-qaddisa trid tallimna, għax anki aħna ġvera ħafna drabi jiġrilna tkun qed tiftaħ qalbek ma' xi ħadd u tgħid kemm jimmiġu għallum u l-oħra flok toqgħod tisma' tkun pronta talaqlek ħalqek u tibda tirrakkonta l-uġieħ tagħha. Teresa u qed tgħidilna isimgħu aktar lill-oħrajn milli tirrakkuntaw dak li qed inikkettlilkom. L-għada tgħid lil Pauline il-qaddisa. Meta nkunu ħdejn il-morda jeħtieġ li nkunu ferħana. Qaltilna dan tgħid Pauline minħabba li konna qegħdin nitkellmu fuq it-tiġrib tagħna u s-suktat
Wara kollox m'għandniex noqogħdu ingorru isna nies li m'għandniex tama. U barja daqsxejn ta' brikkuna żiedet. Sejrin taslu biex iġġeluni jisobija mill-ħajja. Edniela, tkun ħaġa jibsa għalina li nagħmlu dan il-ħażen. Qaltilna, dan huwa minnu, qedtilkom dak li qedtilkom biex imbeżżakom ftit ħuti. Aktar tard, Pauline tajt, meta bdiet tkellimni fuq tfulita, qalt li konna tajnija offa żgħira u kienet bdiet tibki bil-ferħ u żiedet. U issa ma nixtieq xejn aktar fuq l-art. Imma malajr kienet reġgħet lura minn kliema u qalet, le, iva, għadni nixtieq xi ħaġa u din ix-xi ħaġa hija is-sema. Tħallna fit-18 ta' Settembru eżis semmija u hawn Pauline tgħidilna, kont qiegħda ngħidilha li kont nibża li ngħajjija żejjed meta noqgħod inkellima qaltli. Pauline tiegħi, kliemek jagħtini gost kbir. O le, ma jgħajjinix iż-żejjed huwa bħal mużika għalija. Żgur li fuq l-art ma hemmx tnejn bħalek. Kemm inħobbok. U tkompli tirrakkuntanna Pauline u tgħid, waqt li mit-tieqa bdiet tħares lejn id-dilja tal-Virginia kollha ħmura li kien hemm imxebilka mal-eremitaġġ tal-Wiċċ Imqaddes, qalet: il-Wiċċ ta' Kristu huwa fl-akbar glorja tiegħu wara, hemm xi frijaj tad-dilja tal-Virginia li jilħqu sa fuq is-siġar tal-qastan. Imbagħad il-qaddisa daret lejn oħta Pauline u qaltilha, minn wara nofsinhar qiegħda nħossni aħjar. Fil-fatt, bdiet tagħti każ ta' kollox, bdiet tħares b'gost lejn terħa li oħta Ċelin kienet qiegħda tħejji għall-artar tal-oratorju, kif ukoll lejn il-paramenti li kienet qiegħda tagħmel għar-Reverendu Denise. Iżda filgħodu, meta Suor Amy kienet trafata f'diraja sakemm għamilnielha s-sodda, tajt Pauline imnikta emmint li kienet sejra tmut din il-qaddisa. U Pauline terġa' tgħidilna ġibnilha minn barra l-monasteru bukket dali. Baqgħet tħares lejhom bozza waqt li bdiet tgħaddi subajja bejn il-petali tagħhom bl-akbar ħlewwa. Wara l-ewwel qudiesa li ċċelebra r-Reverendu Denise talbitna inġibula l-kalċi tiegħu sabiex taraħ u billi damet tħares ħafna lejh minn taħt. Xi ħadd staqsija għaliex qiegħda tħares hekk fiss lejn il-qiegħ tal-kalċi u jiġbed għax qiegħda nara li l-nifsi fih bħal f'mera. Meta kont sagristana kont nitaxxaq nagħmel dan waqt li ngħid li l-nifsi. Il-fattizzi tiegħi huma riflessi hemm fejn id-demm ta' Ġesu strieħ u jerġa' jinżel mill-ġdid. Xi ġimil taħsibini u ġifieri is-semja, ġimil taħsibijiet li kienu joħorġu minn moħħ il-qaddisa. U kemm drabi wkoll ħsibt li f'Ruma ixbija ta' wiċċi deret fajnen il-missier qaddis tagħna hawnhekk qed tajt għall-Papa Ljum 13 meta fl-20 ta' Novembru tal-1887 talbitu tidħol fil-Karmelu Terezjan fl-età ta' 15-il sena. U fl-20 ta' Settembru tgħidilna Pauline, it-tabib de Cornier ġie jżura mill-ġdid u qalilna li kienet kellha ssofri martirju sieħ. Qabel telaq wara l-istaġib tiegħu għas-sagrifiċċji u sabar erojku tagħha. Jien qed tilab dan u jqalt li kif jista' jgħid li jiena
għandi dan is-sabar. Din hija gidba qatt ma nieqaf nokrob u nwaħwaħ, nibki l-ħin kollu. Alla tiegħi, ma niflaħx aktar. Ħenna lija int. Sa nafu li kienet ta' eżempju biex veru din il-qaddisa, qed taġibha b'tajt kienet waħwaħ u tibki, Kienet ta' eżempju kbir. U wara nofsinhar tajt Pauline biddilniela l-bluża tas-sodda u staġibna kif saret għadma u ġilda, għax wiċċa ma kienx inbidel. Mort nitlob lill-Madre Superjura biex tiġi u tara. Ħatara la dara. Superjura damet ftit ma ġiet u jien ma stajtx ma nistaġibx bil-mod kollu sabar u ħlewwa li bih Therese għadet tistennija tiġi. Meta ġiet, is-Superjura uriet l-istaġib kollu niket tagħha u bil-ħlewwa qaltilha: "X'inhi din it-tifla żgħira hekk magħluba?" Therese weġbitha: "Skeletru jiena, skeletru jien, madre tiegħi." Fil-21 ta' Settembru Pauline tajt kont tgħadni kif battaltila r-reċipjent li kienet tobżoq fih u bla ma qed kelma erġajt qedtula ma' ġenba, waqt li bdejt naħseb waħdi li kont inkun ħienja li kieku kellha tgħidli li kienet sejra tħallasni mis-sema għal dan, u f'daqqa waħda. Waqt li daret lejja qaltli: "Pauline, fis-sema qed inħallsek ta' dak kollu li qed tagħmel miegħi." Fil-pront daħlet uħta Ċelin u qalet: meta naħseb li se tmut." Fil-pront Therese qatatilha kliema qaltilha: "Iva, Sinjorina, fl-aħħar qed temmen dan." U Pauline wieġbet ħriġt bil-kliem li Ċelin forsi ridet tgħid li ma jkollix xi Therese ċkejkna xi tħobb. Qaltli: "U jsejjaħli Therese iċ-ċkejkna tiegħu." Staqsejta: "Min?" U weġbidni: "Ir-Reverendu Bellier." U Pauline tajt dan kien għadu kif kitbilha u jien rid nerġa' naqrala littra li kien batilha xemmint li kienet tieħu gost terġa' tisma' din is-silta ta' littra ma kienet għajjiena iż-żejjed u qaltli: "Le, uħt, inħossni għajjiena wisq." Imbagħad waqt li daret lejja bitbissima qaltli: "Imma minix għajjiena minn uħti ta'." "Minnek, Pauline, ma nejjiex qatt, le, żgur li ma nejjiex." U Pauline tirrakkonta u tajt: "Kien imissni darbtej fuq xulxin nejn fil-ħasla tal-ħwejjeġ." Għax din Pauline bħala Madre Agnese kellha tagħmel tajjeb bħala ħasla ta' jumejn. Għalhekk ma setax tmur ħdejn Therese waqt ir-rikreazzjoni u qaltilha lill-uħta din Pauline din il-qaddisa qaltilha: "Tassew ħaġa jibsa uħta lija. Ibsa wies li inti ma tiġix ħdejja inkun qed nistennik bil-ħerqa." L-għada kien hemm Ċelin ħdejn Therese u din talbet lapes. "Tiegħi kont neħtieġu jien ukoll," tajt Pauline, "iżda xorta waħda sliftula." U din Therese l-qaddisa tagħna qalet bleħen baxx imma ċar: "Hekk, din hija ħaġa tassew sabiħa għax rat li għalkemm Pauline kellha bżonnu xorta waħda selfitula." U f'daqqa waħda Therese qalet: "Xi tkun qatt l-agonija jidilli li ninsab fiha il-ħin kollu."
Pauline tajt. Beta kienu qegħdin jixxuttawla għajnejha, ix-xar ta' xfar il-għajn inqataw minn tebqet il-għajn. U Therese qalet, "Hu dawn ix-xarriet," qed tgħid il-loħta Ċelin, "għax lill-art tanna natuwa l-inqas li nistgħu." Dejjem tara kif tiċċajta dil-qaddisa. U huwa b'dan il-mod ta' eżis-semmija li baqgħet dejjem turi ruħha ferħana minkejja dbatijiet ħorox li kienet qiegħda tġarrab fir-ruħ u fil-ġisem. Din is-semmija fi 22 ta' Settembru u Pauline tajt, wara li bdejna niftakru ħafna ċirkostanzi tal-ħajja reliġjuża tagħha li fihom kienet ġiet umiljata bil-kbir, jien sitt ngħidilha, "U kemm trabit nikkiet minħabba fik?" Qaltli, "Niżgurak li ma kienx meħtieġ li toqgħod titnikket minħabba fija, li kieku taf kif żammejt fil-wiċċ ta' dan kollu. Kont nissaħħaħ dejjem iżjed b'dawn l-umiljazzjonijiet. Ma kien hemm ħadd li kien mimli kuraġġ aktar minni quddiem nar bħal dan." Il-qaddisa qed tallimna eżis-semmija li meta niġu umiljati flok ingergru u nippruvaw naraw kif impattu nagħmlu bħala nintlew bil-kuraġġ u nduru lejn l-Imgħallem Ġesu Alla jnuna. Hawn imnikta Pauline tajt, xtaqet tkellimni, iżda ma setax. Qalt li bil-mod, kemm hija ħaġa qibsa li tkun f'qagħda hekk dgħajfa. Kienet ħaġa hekk sabiħa meta kont nista' nitkellem miegħek qed tgħid l-oħta. Din hija l-aktar ħaġa qibsa għalija oħt. Kienet makuża żis-semmija għajjina u ma setax titkellem ma' oħta. U l-ħada Pauline tajt, waqt li kont qiegħda nħares lejn is-santa ta' Théophane Vénard qedtilha, "Emmu, bil-kappell fidu u fuq kollox lanqas jiġi jfittxek." Qalt li bid-bissima, jien ma ngħaddix lill-qaddisin biż-żmien ta' inħobbhom wisq. Iridu jaraw." Biss ngħidilha, "Xi jridu jaraw? Jekk kienx sejra nitlef is-sabar." U bħarsa ta' brikkuna imma l-aktar serja qalt li, "Iva, imma l-aktar jekk kienx sejra nitlef il-fiduċja u sa fejn sa nwassal il-fiduċja tiegħi." Din il-qaddisa eżis-semmija lill-oħta Sur Ċelin kienet issejħilha Bobone. U lill-oħta Mari minħabba d-dera tagħha kienet issejħilha il-pupa tagħha iżda Therese kienet tagħmel dan. Biss sabiex tferraħna xi ftit u ma tħallinix imlikta jgħidulna ħuta. U mhux bħala xi ħaġa bla rażan u ta' tfal. Imma aħna ġieli abbużajna minn dawn il-laqmijiet għalhekk qed tgħidilna Therese qaltilna m'għandniex insejħu lil xulxin b'kull xorta ta' ismijiet. Waraw kollox din mhix ħaġa reliġjuża. Pauline l-għada tajt qedtilha, "Iż-żmien żgur li jidhillek twil wisq." Qalt li, "Oħt, le, iż-żmien ma jidhirlix twil. Qisu l-bieraħ li kont niġi fil-komunità, li kont qiegħda nikteb il-pitazz tiegħi." Hawnhekk meta fil-fatt kienet qed tikteb ħajjita dak li qrajna fl-iskedi li għaddew,
Fej l-ewwel rajna l-ktieb Santa Teresa tal-Limna, issa qed nagħmlu flimkien il-ktieb sabiħ Santa Teresa tkellimna, l-ewwel tal-Limna issa tkellimna. Daw l-aħħar ħsibijiet tant prezzjużi li jitennit lil ħuta u lil dawk ta' madwara 6 xhur qabel ma mietet. U Pauline tajt, imbagħad qedtilha x'marda kif din u kemm qiegħda ssofri. Qalt li Iva, xi grazzja kbira oħt li jkollok il-fidi simgħu is-semmijata. Li kieku ma kellix il-fidi kont naqbad u nneħħi ħajti bla ma naħsibha darbtejn. Araw is-semmija, il-fidi kemm hi importanti. Iva, il-fidi anki fost tant problemi u mart, iġġalek toqgħod fil-paċi u tranquillità, taċċetta r-rida Alla għaliex, għax tafu tirrifletti li l-imgħallem għażiż tagħna Ġesu ma qagħadx fuq poltruna hemm fuq, imma niżel hawn fostna u wkoll ħafuqu it-tbatija ħarxa li din ma ġarrabx ħlief għalik u għalija. U l-qaddisa tagħna Tereżina dan femitu tajjeb. Allura kienet kapaċi tafda fih fin-niket u tbatijiet tagħha. Kienet moħħa biss f'dak li jixtieq minna Ġesu. Sa nimmaġinaw ta' is-semmija din Tereżina kellha biss 24 sena, għaddejja minn dik is-sitwazzjoni, kienet mimlija ħajja qabel marret min jaf kemm pjanijiet kellha x'se tagħmel, anke tmur fil-missjoni xtaqet. Kif nafu minn dan kollu ma ġara xejn. Mitfuha f'qiegħ ta' sodda batuta u tgħaddi dan iż-żmien fi qdusija kbira, marbuta mar-rieda Alla. U Alla uża inqeda biha għax dak li ġaluha tikteb b'ubbidjenza. U dan il-klim prezzjuż li qed nisimgħu li Teris tenniet 6 xhur qabel ma mietet jimmeraviljawk, jimlewk bil-kuraġġ. Ejjew is-semmija, nippruvaw jien u int, ma nħallux li dan li qed nisimgħu, dan ngħidu għal kull programm tal-li aħna nisimgħu fuq Radio Marija, mhux kemm smajt għax aħna nisimgħu ħafna, imma kemm inħallu dak li nisimgħu jibdilna xi ftit. Kemm qed nintela bir-rassenjazzjoni pereżempju kif kienet mimlija Santa Teresa fil-mart tagħha. Ejjew is-semmija ngħixu ħajjitna biqdusija kif għexet din il-qaddisa u Alla żgur li fost tant inkwiet u mart itik dik il-paċi u tranquillità kif jaf jagħti u biss. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share.